Ġimnidi uffiċjalment il-Padiljon Malti għal Malta Biennale 2026 f'Muża fil-Belt Valletta. Il-Padiljon jippreżenta wirja ġdida ta' xogħlijiet kontemporanji minn 5 artisti Maltin li jesploraw il-limiti bejn l-istabilità u t-tibdil. Imsemmi Wonderland Chaos Kontemporanju, il-Padiljon ta' Malta huwa mnebbaħ mill-ktieb klassiku Alice's Adventures in Wonderland. Permezz ta' sensiela ta' installazzjonijiet il-Padiljon jistiden lil viżitaturi jistaqsu kif il-progress teknoloġiku, il-globalizzazzjoni u s-sistemi ta' kontroll jeżistu fl-istess waqt mal-fraġilità ekoloġika, l-iżbilanċ soċjali u r-ritmi maġlin tal-eżistenza moderna. Waqt it-tnedija uffiċjali l-Ministru għall-Kultura Owen Bonnici stqar li l-Malta Biennale 2026 f'Muża juri biċ-ċar kemm Malta qed tkompli tinvesti fil-kultura u fl-arti kontemporanja. Il-President tal-Biennale u ċ-Chairman ta' Heritage Malta Mario Kutajjar stqar li Muża huwa d-dar tal-Biennale. Ftaħna vetrina għall-arti Maltija, ftaħna vetrina bil-Padiljon Malti fil-Malta Biennale, t-tieni edizzjoni tal-Malta Biennale li mhux biss hija vetrina ta' arti imma vetrina ta' pajjiżna. Hija ġurnata tajba u sabiħa wkoll id-deċiżjoni li ħarġet mill-Gvern li l-Fort Manuel Island u tinje jiġu għand Heritage Malta. F'dawn l-aħħar 13-il sena għaddew diversi proprjetajiet għand Heritage Malta. Il-kap eżekuttiv ta' Heritage Malta Noel Zammit saħaq li l-patrimonju tagħna huwa forza ħajja u mhux marbut biss ma' mużewijiet jew strutturi preistoriċi. Il-Padiljon ta' Malta jifforma parti mill-Malta Biennale 2026, pjattaforma internazzjonali tal-arti kontemporanja li tinkludi 8 padiljuni nazzjonali, 17 il-padiljon tematiku u wirja internazzjonali.